Fuq l-istazzjon tiegħu il-kap nazzjonalista Adrian Delija sostna li pajjiżna ser jgħaddi minn diffikultajiet kbar. Delija li mhux l-ewwel darba li ma ġerraħx is-suċċessi u l-isforzi li qed isiru biex pajjiżna jibqa' miex il qudiem anke waqt il-pandemija kien negattiv tul intervista ta' kważi 3 kwarti. Jiena nemmen il-pajjiż ħajgħaddi minn diffikultajiet kbar. Din id-dikjarazzjoni tikkuntrasta bil-kbir ma' dak li saħansitra nnutaw aġenziji internazzjonali ta' kreditu u l-Unjoni Ewropea, istituzzjonijiet magħrufa li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Tbassir li għalkemm iddistakkat mir-rettorika ta' Adrian Delija ġie rrapportat mill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-istazzjon tiegħu stess. Il-Fond Monetarju Internazzjonali u anke l-Unjoni Ewropea saħqu li Malta se tkun l-inqas pajjiż b'daqqa ekonomika kawża tal-pandemija u se tirkupra minnu fih is-sena d-dieħla. Dan apparti l-istatistika uffiċjali ppubblikata matul il-jum tal-ġimgħa uriet li fl-ewwel kwart tas-sena meta l-Ewropa kienet l-epiċentru tal-coronavirus, l-ekonomija taż-żona euro naqset bi 3.2% fil-waqt li ta' Malta kibret b'9 perċentwal. Iżda skont Delija il-Gvern ma jħares fit-tul. Hemmhekk kien għażel il-Gvern short termism. Il-Gvern li skont Delija jħares biss fl-immedjat sa issa ħallas madwar 92 miljun euro f'benefiċċji soċjali u għajnuna fi ħlas ta' pagi tal-ħaddiema fi sfond ta' ekonomija reżiljenti. Intant Delija kien mistoqsi dwar l-ingaġġ bil-moħbi ta' Chief of Staff tiegħu paga ta' 40,000 euro fis-sena. U dan fid-dawl tal-fatt li l-qagħda finanzjarja mwera tal-Partit Nazzjonalista qed wassal biex impjegati titnaqsilhom il-paga u preżentaturi kellhom jaċċettaw jagħmlu programmi mingħajr ħlas. Daru mal-ħajt Delija fetaħ attakk fuq il-kapijiet nazzjonalisti preċedenti bħal Simon Busuttil fejn stqar li kollha kienu jonfqu aktar minnu. F'kemm li nara accounts tal-Partit Nazzjonalista ġifieri kieku tmur lura in the last years, mhux jien qabel eċetera. L-inqas spiża li qatt kien hemm. Għal aktar minn darba Delija benġila dwar iċ-Chief of Staff tiegħu imbagħad stqar li ma kellux għalfejn iħabbar l-ingaġġ li kompla jnissel rabja kbira fil-partit li jinsab arkubteħ finanzjarjament. Kien tara xi ħaġa ħażina u jien kelli nagħmel xi aħbar u nħabbar xi ħaġa dwejja, ma nistax nifhem x'kelli nħabbar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.